Il-Kummissjoni Ewropea approvat it-talba ta' Malta biex jiżdied l-ammont massimu ta' ħut li jista' jidħol fl-irtizet tat-tonn f'Malta għall-istaġun tat-tonn 2021. Il-Ministeru għas-Sajt spjega li din tagħti nif ġdid lis-settur tat-tonn li hu settur importanti ħafna għal pajjiżna. Il-Ministeru għas-Sajt spjega kif dan jagħti nif ġdid lis-settur tat-tonn li hu settur importanti ħafna għal pajjiżna speċjalment f'dawn iż-żminijiet diffiċli. Dan ifisser li ż-żieda approvata ta' 1474 tunnellata li twassal għal massimu ta' 10,260 tunnellata ta' ħut li jista' jidħol fl-irtizet tat-tonn f'Malta l-istaġun li ġej. Il-Kap Eżekuttiv tal-Federazzjoni Maltija tal-Produtturi tal-Akwakultura Charlon Guder esprima sodisfazzjon tiegħu għal din l-aħbar pożittiva s-settur. Spjega wkoll li fl-2020 l-industrija Maltija ġenerat kważi 185 miljun euro f'esportazzjoni li ma esportazzjoni suwa stmat li se tisbuq il-210 miljun euro fl-aħħar tal-2021. Meta tqis li permezz ta' dan it-tkabbir, permezz ta' din iż-żieda se tkun qed tfisser żieda fl-esportazzjoni ta' madwar 15% ekwivalenti għal 25 miljun euro f'termini ta' esport mill-pajjiż lejn pajjiżi oħrajn barra minn Malta, bla dubju ta' xejn din timlina b'kuraġġ fi żminijiet mhux daqshekk faċli bħalma huma żminijiet tal-pandemija. Il-Ministru Anton Refalo wera s-sodisfazzjon tiegħu għal din id-deċiżjoni u spjega li dan hu ċertifikat li Malta qiegħda tagħmel xogħla tajjeb wara perjodu diffiċli ħafna għal dan is-settur. Saħaq li l-Gvern kommess ikompli bir-riforma pożittiva li qed issir fid-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura sabiex tiġi assigurata l-implementazzjoni ta' prattiċi tajba ta' kontroll u infurzar fir-rispett tal-liġijiet Maltin u Ewropej għal ġid u s-sostenibilità tas-settur.